Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġorġa u Kelinu Żammit. Jeħuti nħossuna il-koll mill-qwejn u mistiedna għal din l-ikla li l-mulej jagħmel għalina. U għalhekk biex din il-laqgħa tagħna miegħu tħalli l-frott fil-waqt li narfu l-fraġilità tagħna, id-dnub tagħna, nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Int li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġni Marija, Kristu ħniena. Inti lejna u l-paċi ta' dawk li għalik jiftħu qalbhom, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għati lill-poplu tiegħek il-grazzja li jistenna bħerqa kbira il-miġja ta' ibnek il-waħdieni biex kif għallimna l-istess Salvatur tagħna nisru ħammorru nħaffu biex nilqawh bl-imsiebaħ mixewla f'idejna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, jien hu il-mulej Alla tiegħek, jien nagħlmek għal ġid tiegħek u nqabdek it-triq fejn għandek timxi. Li kieku tajt widen għal kmandamenti tiegħi kien ikun bħal xmara slimek u setqek għal mewġ tal-baħar. In-nisel tiegħek bħal ramel u l-ejjejjel tiegħek tal-ġewnik għat-trabb u ismek la jitħassar u la jinqered minn qudiemi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali: min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ħini il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fit-treq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żabliħa, imma fil-liġi tal-mulej hi l-għaxqa tiegħu, lejn in-nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. U bħal siġra imħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbidlux u jirnexxi fil-kull ma jagħmel. Flimkien min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tittajjar mar-rieħ għax it-treq it-tajbin il-mulej jafa, imma it-treq ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien min jimxi warajk mulej ikollu d-dawl tal-ħniena. Il-mulej ġej ejjew nilqgħuh u il-prinċep ta' Slim. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: imma ma' min se nxebbħuh dan in-nisel?
inxebħu l-qabda tfal bil-qeda fil-pjazzett jajtu lil sħabhom u jgħidu daqqajnilkom il-flawt u ma sfintux, għannejnilkom in-niket u ma bkejtux. Għax tassew ġie Ġwanni la jiekol u la inqas jixrob u qegħdin jgħidu għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u qegħdin jgħidu araw xi bniedem wikkiel u sakranat, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. Imma l-erf ta' Alla tawh raġun il-opri tiegħu stess. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelju tal-lum fi ftit kliem eżies għandna din il-karba ta' Ġesu fejn qiegħed juri kif ħafna ma laqgħuhx. U li tilqa' l-Ġesu ifisser li inti tisma' l-kelma tiegħu u tgħixha. Infatti l-liturġija tal-lum tpoġġi quddiem għajnejna eżempju ċar ħafna, simbolu, wieħed mis-simboli ċentrali anke tal-Avvent, il-mużbieħ. Jekk intbaħħtu fil-bidu tal-qudiesa t-talba tal-bidu, ednilu għamel li aħna kif inti jis-Salvatur stess għallimna biex inkunu lesti jimmorru nilqgħuh bl-imsiebaħ mixgħula f'idejna. Imbagħad anke l-istess kelmiet tas-Salm min jimxi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Mhux ta' bxejn anke dan is-simbolu qiegħed hawnhekk fuq l-artal fejn għandek 5 imsiebaħ mixgħulin u 5 mitfija. Il-mużbieħ ifakkarna huwa simbolu anke tal-ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox il-mużbieħ x'inhu? Hija lampa magħmula mit-tafal. Jiena u int il-kol kemm aħna trab tal-art. Ma tantx għandna għax nitkabbru, għax sinjuru fqir, għaref u minn m'għandux skola u minnu kollha fl-art irridu nispiċċaw. Imma l-mużbieħ huwa maħluq biex idawwal. Mhux qiegħed hemm biex jibqa' mitfi, inkella ma jaqdejx il-missjoni tiegħu ta' mużbieħ. Imma l-istess ħaġa il-mużbieħ ma jinxtelx waħdu awtomatikament, irrid ikun hemm fih iż-żejt u irrid ikun hemm xi ħadd li jixelu. Iż-żejt huwa d-dispożizzjoni tiegħi u tiegħek. Lest li jiena nħalli min idawwal il-ħajja tiegħi. Lest li jiena nħalli min jagħti id-dawl fuq il-fraġilità tiegħi. U minnu dak li jista' jdawwal il-ħajti jeżies jekk mhix il-kelma ta' Alla. Għalhekk dalgħodu semmejt tlabna għal 4 darbiet min jimxi warajk mulej ikollu il-ħajja, ikollu id-dawl tal-ħajja. Ejjew nitolbuh il-mulej li aħna inħalluh idawwalna, inħalluh jixel dan il-mużbieħ ċkejken u fraġli. Imma fl-istess ħin il-mużbieħ il-missjoni tiegħu meta hu jiġi jimdawwal mhux qiegħed biex jibqa' għalih, imma anke biex idawwal il-post fejn ikun. U din hija l-missjoni tagħna. Jien għandi nikber fil-fidi, għandi nimxi wara l-Ġesu mhux għalija. Għax ħafna drabi naħsbu li s-salvazzjoni hija għalina, hija xi ħaġa personali. Jekk jien mort il-Knisja, jien mort il-Knisja, jekk jien tqarbint, jien tqarbint. Il-mulej Ġesu xejn ma jagħtina biex inżommu ħalina, imma jagħtihulna biex aħna naqsmu mal-oħrajn.
Jekk il-mulej Ġesu qed jaħfirlek id-dnub tiegħek, mhux qed jaħfirlek id-dnub tiegħek biex inti toħroġ il barra mill-Knisja u tgħid jien issa qiegħed sew ma' Alla. Le. Il-mulej Ġesu qed jaħfer id-dnub tiegħi biex meta jien nintebaħ xi tfisser tkun maħfur, nitgħallem jien ukoll inkun strument tal-maħfra. Il-mulej qed isir ħobbs Ewkaristija għalija mhux biex nikber jien biss, imma biex jien nitgħallem ukoll minn ħajti nagħmel ħobbs maqsum għall-oħrajn biex jiena wkoll insir Ewkaristija għall-oħrajn. Ejjew għalhekk nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej li dan l-avvent fil-waqt li jinkunu imdawlin minn kelmtu, fil-waqt li jinkunu imqawwijin mill-maħfra tiegħu, mill-Ewkaristija, aħna wkoll narfu ngħinu lill-oħrajn, partikolarment lil dawk li ħafna drabi is-soċjetà twarrab. Ejjew inkunu aħna li lil dawn il-persuni mhux biss ngħinuhom fil-bżonnijiet materjali tagħhom, imma ngħinuhom ukoll jarfu u jilqgħu lil Kristu fil-ħajja tagħhom. Il-mulej huwa fil-qrib, ejjew għalhekk ħuti nitolbuh u nistednuh biex jiġi widawwal il-ħajja tagħna u ngħidu flimkien ejja mulej u la tiddawwarx, ejja mulej u la tiddawwarx. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lil kull bniedem, partikolarment lil dawk li jħossuhom indifferenti fil-fidi tagħhom. Nitolbu għall-gvernijiet tal-pajjiżi, partikolarment fejn hemm il-gwerer, l-art imqazza l-Ukrenja, l-Afrika, biex tant popli li qegħdin ibatu minn din l-inġustizzja tal-gwerra huma jaħdmu għal paċi u sliem fost il-bnedmin kollha. Nitolbu mulej għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll jarfu jitgħallmu bl-għajnuna tagħna tal-ġenituri il-katekisti, jitgħallmu jisemgħu il-kelma ta' Alla. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex ma nwebsewx qalbna għall-kelma tiegħek, imma nkunu dejjem disposti u mqawwija mill-Ispirtu biex nilqgħu kelmtek u nimxu warajk. Nitolbuk mulej int li inti jiddawl biex iddaħħal fid-dawl tiegħek ta' dejjem il-ħutna l-mejtin kollha, partikolarment dawn ħutna li qed nofru s-sagrifiċċju ta' din il-quddiesa għalihom. Nitolbu. Atina u mulej il-għerf tal-Vanġelu biex aħna wkoll inkunu sinjal tal-imħabba tiegħek lejn il-popli. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
taffi mulej il-korla tiegħek, il-qajt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna, u fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina l-għajnuna jent fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennitu bl-akbar għożza, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċu ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imġarda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, soqliġ. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun infejqa il-ġisem. Nistennew jiġi s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu u għad ilibbis il-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu.
Nitolbu. Issa li ħadna dan li kell tas-sema fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-suwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ruhi Santa